Daqqa oħra l-Korp tal-Pulizija hekk kif din il-ġimgħa irreżenjat id-Deputat Kummissarju Alexandra Mamo wara biss sena u nofs f'din il-kariga. NetNews jinsab f'pożizzjoni li jikkonferma din ir-reżenja fil-waqt li internament diġà nħarġet sejħa biex jimtela dan il-post battal għat-tieni l-ogħla kariga fil-Korp. Mamo kienet l-ewwel mara li qatt ħadet dan l-rwol fit-tmexxija tal-Pulizija u kienet inħatret biex joħsib investigazzjonijiet speċjalizzati. Il-Korp min-naħa tiegħu għadu ma qal xejn dwar din ir-reżenja, b'sorsi mid-depo jindikawna li din tad-Deputat Kummissarju Mamo qed titqies bħala problema sinifikanti għall-Kummissarju Angelo Gaffa li qed jidher dajjef fil-mod kif imexxi. Ir-reżenja ta' Alexandra Mamo mill-Korp tal-Pulizija mhix każ iżolat wara li fl-aħħar ġimgħat irreżenjaw ukoll Frank Anthony Tabone, is-supretendent li kien imexxi t-taqsima ta' kontra l-ħasil tal-flus, u Anthony Sherry li kien fl-FCID. Dawn ir-reżenji kollha, apart il-pressjoni fuq il-Kummissarju nnifsu, qed jerġgħu jitfgħu l-attenzjoni mill-ġdid fuq il-Ministru Byron Camilleri li kien wieħed stabbilta fil-mod kif jaħdem il-Korp tal-Pulizija. L-istess Camilleri kien fl-attenzjoni pubblika f'dawn il-jiem wara t-taħwid kbir fl-awtorità li tirregola l-użu tal-kannabis fejn ġie żvelat li għal 10 xhur sħaħ din entità li taqa' direttament taħt il-Ministru tal-Intern tħallit bla flus u mingħajr riżorsi biex taħdem.